Matul il-fiera tal-karrieri u r-riċerka fl-Università ta' Malta, l-istudenti ħadu idea ċara ta' x'toffri id-dinja tax-xogħol. Din is-sena 25 kumpanija taw promozzjoni għall-opportunitajiet tax-xogħol li joffru. Tkellimna ma' diversi rappreżentanti dwar x'qed ikun diskuss mal-istudenti. Dak li qegħdin noffru mhux sempliċement summer job, imma mod ta' kif aħna nakkumpanjawhom matul is-snin kollha tagħhom tal-università. Ikonna il-job placements, ikonna fil-laboratorju u konna wkoll fis-setturi tekniċi fejn kun hemm nies eżempju ġej mill-engineering, mill-xjenza, jiġri biology and chemistry, ikunu jaraw x'jistgħu noffru dwar l-industrija, dwar l-skills li wieħed irid ikollu li m'għandhomx jaqsmu mal-industrija, x'iridu jfittxu, x'informazzjoni li trid tkun taf general knowledge u ċertu skills li wieħed għandu bżonn jkollu biex jaħdem fil-gaming industry. Jiġu jaħdmu magħna mis-sjuf mill-ewwel sajf ta' wara l-first year, l-iktar studenti li nattiraw aħna huma studenti mill-qasam tal-fema u anke minn tal-liġi. Il-ħamis filgħodu il-Prim Ministru Joseph Muscat żar il-fiera fejn tkellem kemm mal-istudenti u anke mal-uffiċjali tal-kumpaniji. Spjega kif intqal lilu li hemm bżonn ta' aktar nies imħarġa biex jimlew l-opportunitajiet li qed jinħolqu. Qegħdin ħarsu lejn sitwazzjoni fejn hawn aktar xogħol milli hawn persuni f'dan il-qasam li jistgħu jokkupaw dawn il-postijiet tax-xogħol. Ovvjament mhijiex across the board, jiġifieri għataw nies li m'għandhom xogħol, għataw nies li mhumiex qegħdin jitħallsu kemm jixtiequ jew kemm suppost li jitħallsu, imma għandna setturi fil-ekonomija tagħna li qegħdin jokkorbu għal aktar nies. Aħna daħħalna l-Employability Index biex nindikaw lill-istudenti fejn ikunu jridu jekk jmorru lejn setturi partikolari li jsibu iktar postijiet tax-xogħol. Huwa nnota wkoll li l-għażla tas-setturi qiegħda kull sena tikber filwaqt li saħaq li l-Gvern huwa kommess li jara li l-Università tkompli tissaħħaħ. Mistoqsija dwar x'pariri qed jagħtu lill-istudenti, ir-rappreżentanti tal-kumpaniji qalu li l-iktar punt importanti huwa li l-istudju jingħata l-importanza meħtieġa. Bħala għajnuniet li aħna nagħtuhom huma li ovvjament jikkonċentraw fuq l-istudji tagħhom l-ewwel nett u aħna bħala riċerka u anka development ta' prodotti ġodda nkunu nistgħu ngħinuhom imbagħad biex meta jidħlu jekk Alla jkun irid jaħdmu magħna wkoll ikunu jistgħu jiżviluppaw dak li jkunu studjaw fl-università. Aħna dejjem intuhom pariri li l-importanti number one li huma jlestu il-kors tagħhom u l-istudji tagħhom għaliex illum fid-dinja tax-xogħol jekk inti m'intix kwalifikat ħassiba diffiċli ħafna biex inti tipprogressa fil-karriera tiegħek.